Imramti. Mela nagħtu merħba lil Dr. Martin Zammit li huwa għallim tal-Arbi fl-Università ta' Malta. Se nsaqsu xi mistoqsijiet rigward il-kantilena u l-qari tal-istess kantilena. Mela, il-kantilena aħna u naqrawha nistħajluha li aktar għandha mill-Arbi milli mill-Malti. Għaliex taħseb dan? Naħseb ir-raġuni ovvja hija li huwa test antik, jiġifieri mis-seklu 15. Sawa, ġifri 550 sen ilu bejwet u ieħor. Allura ovvjament il-Malti ta' 550 sen ilu kien ħafna iktar Arbi milli huwa llum. Kif nafu ġifieri hemm rekord notarili, hemm att notarili tal-1426 illi jirreferi għal-lingwa tal-Maltin bħala lingwa Arabika. Ġifri sas-seklu 15, il-bidu għall-inqas, kien hemm din l-impressjoni li l-sin tal-Maltin kien Arbi. Però mbagħad 10 snin wara f'testament jissemma r-referenza għal-Malti hija ċara, lingwa Maltensi fl-1436. Mbagħad qisu 30 sena wara inkitbet il-kantilena. Allura ovvjament kien f'dak iż-żmien fejn il-Malti qisu qed jinfatam gradwalment mill-Arbi u qed jieħu l-identità iktar bħala lingwa Maltija. Min-naħa l-oħra però ma narax li hemm xi differenza kbira f'dak li huwa lessiku pereżempju tal-kantilena, tal-kliem bħal imramti, minżeli, mula, il-bqija kważi għadu jinftiehem tajjeb ħafna sal-lum. L-iktar li nara li huwa Arbi f'din il-kantilena hija l-fonoloġija tagħha fejn min kitibha ġifieri Kaxaru bl-ortografija imwera tiegħu qed jurina biċ-ċar li ħsejjes li llum tliftnihom, ħsejjes Arab, fi żmien ikunu għadhom standard bħal għarqa pereżempju għall-arqa u kliem ieħor. Kelma bħal żimen jew miken, kemm il-sillaba kellha fil-Malti medjevali? Sadina naħseb daqsxejn diffiċli twieġibha, hijiex hekk, jiġifieri żimen jew żimen. Naħseb u kellu iktar frasu żimen għax bl-Arbi ngħidu żaman, żimen. Bl-Arbi tal-Afrika ta' fuq iktar jgħidu żmen, jiġifieri il-vokali mhijiex aċċentwata taqa'. U hawnhekk għadha miżmuma. Issa hija problema li kellu Kaxaru ta' ortografija għandu żewġ konsonanti ħdej xulxin rid jifridhom biex joħloq forsi sillabar. Jew kellha veru dak iż-żmien hekk kien jingħad. Naħseb diffiċli ngħidu fil-fatt fit-tieni line jidilli, fit-tieni linja hemm mansab u mbagħad iktar wara wele nisab. Jiġifieri il-kelma nsab hija miktuba b'żewġ modi differenti. Jiġifieri jista' kienet jew problema ortografika li kull fejn kienet ikollu żewġ konsonanti ħdej xulxin beda jifridhom qisu b'vokali tal-leħen. Jew kellha veru l-Maltin kienu għadhom iżommu dik il-vokali mhux aċċentwata. U dal-fenomenu baqa' sejjer sa tard ħafna fil-Malti anke ġifieri sa l-aħħar tas-seklu 18 fi Prietki eċetera u ħdadu jiltaqa' magħhom il-kbir Alla flok il-kbir. Jien għandi l-impressjoni jekk ta' mill-Arbi nieħu l-impressjoni li kienet setat kienet hemm u kienet vokali qasira ħafna fil-lingwistika ngħidula xwa. Allura flok ċara ħafna żimen, forsi kienet tip ta' żimen, xwa ġifieri vokali iqsar mill-qasir biex ngħidu hekk, però diffiċli tistabbilixxi jew tkun kategoriku. Għaliex kelma bħal għaliex fiha l-akka waqt li jarqa miktuba bil-g? Dina appuntu l-ortografija mwera ħafna ta' Kaxaru fejn ittra waħda bħal g, il-g setat kienet g. Bla dubju fil-kelma garka kienet żgur il-ghajn tal-Arbi, allura kienet il-gharqa. Il-kep, ċoe iċ-ċebla tikka, ukoll kellha ħafna valuri fl-ortografija tiegħu, setat kienet il-ħa, setat kienet dak il-blad ngħidu l-qaf, il-qeb bħal tal-isla biex ngħidu hekk. Jiġifieri il-problema ta' din l-ortografija hi li jittra waħda f'dal-każ pereżempju l-akka anke fil-kantilena stess kienet anke qiegħda hemm għall-lajn. Uġieli anke lajn ma kitibiex. Jiena fil-fatt ftit hemm qbil fuq xi daw il-kada pereżempju, l-ewwel kelmtejn.
illi minħabba li ġili l-lajn anka hawnhekk fil-kantilena ma nkitbitx. Minar ma nkun, minar ma nqiegħed jidi fin-nar ta' ġifieri, imma lija l-kada tista' anke tkun il-qagħda. Allura xidew il-kada, qed ngħid ġifieri sempliċement ipotesi. Għalija iktar ma naqra l-kantilena tiġi tfisser ixdu l-qagħda tiegħi, ja ġirini, ara fiex qiegħed. Ja ipotesi. Minħabba li di l-kantilena li hi free for all. Kulħadd li għandu xajt jista' jgħid għax tant hija l-ortografija tagħha problematika illi ma tantx tista' tkun dommatiku, ma tantx tista' tkun kategoriku u tajtu ma di żgur hekk. Għax tista' tija interpretazzjoni kemm trid. Waqti imra